Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija minn Dun Stefan Attart, dekan tal-Fakultà tat-Teoloġija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Omijek ukoll. U kull nhar ta' ġimgħa il-Knisja teġiġna biex nkunu daqsxejn iktar sikta mis-soltu ħalli nkunu nistgħu nikkontemplaw u nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu u l-mowt tiegħu. Hija l-ġurnata li fiha Ġesu urina din l-imħabba straordinarja tiegħu li qatt ma konna nistennew illi Alla kien se juri lejn il-bnedmin. U għalhekk ninġabru għal din il-qudiesa li hija l-istess misteru tal-mowt u l-qawmien ta' Ġesu flimkien nagħtuh qima u noffrulu l-imħabba kollha ta' qalbna bħalma hu stess tagħna imħabbtu. Biex nibdew din il-qudiesa nitolbu maħfra sinċira lil Ġesu għan-nuqqasijiet tagħna. Nistaqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla int ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk, xeret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li inti wetna li hu aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Dan nitolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb ta' Rut. Fi żmien meta kienu jaħkmu l-imħalfin, kien hemm laqs fil-pajjiż. Kien hemm raġel minn Betlehem ta' Ġuda li mar joqgħod fl-inħawi ta' Moab u martu u ż-żewġ uliedu. Ġara li miet Elimelek żewġ Najomi u baqgħu hi u ż-żewġ ulieda. U dawn ħadu b'nisa tagħhom tnejn mill-Moabin, waħda jisimha Orfa u l-oħra Rut. U għadu hemm għal xi 10 snin. U mietu ż-żewġ irġiel Maħlon u Kiljon u l-mara baqgħet weħida mingħajr iż-żewġ ulieda u żewġa. Qamet hi u n-nisa ta' ulieda biex jerġgħu lura mill-inħawi ta' Moab għax kienu semgħu f'Moab li l-mulej kien ħaseb fil-poplu tiegħu u provdilhom il-ħobs. Orfa biset lilhom żewġa imma Rut baqgħet imqabbda magħha.
Naomi qaltilha l-armla taħu żewġek reġgħet lura għand niesa u l-allat tagħha. Mur lura inti wkoll bħall-armla taħu żewġek. U Rut wieġbet, iġġelniex nitilqek u nerġa' lura minnek. Fejn tmur int, immur jien. Fejn toqgħod int, noqgħod jien. Niesek, niesi, Alla tiegħek, Alla tiegħi. U hekk reġgħet lura Naomi u Rut il-Moabija mardbina magħha mill-inħawi ta' Moab. Kien żmien il-ħsad tax-xejr meta waslu Betlehem. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil-Alla. Salm responsorjali, faħħar ruħ tiegħi il-mulej, flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Ħini min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, min għandu t-tama fil-mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom, flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm kelmtu għal dejjem li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej li jeħles lill-imjasrin, flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn il-lomja, il-mulej li jerfa' lill-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li ħares lill-barranin, flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm lill-iltim u lill-armla imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem Alla tiegħek Sjon minn nisel għal nisel, flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Mulej, għallimni l-modijiet tiegħek, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Qari mill-aħbar tajba skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif Ġesu lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom inġabru madwaru. U wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu, ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Din ix-xena diġejja xena interessanti għaliex insibu lil dawn il-Fariżej li kienu kollha studjużi kbar tal-kelma tal-Alla. Kienu jaqraw, jistudjaw, janalizzaw, jixtarru il-kelma tal-Alla, jiddiskutu bejniethom. Il-ħajja tagħhom kienet kollha hekk, studju intensiv tal-kelma tal-Alla. Insibu lilhom propju imorru għand dan il-żagħżugħ biex ngħidu hekk, dan ir-raġel għadu żgħar fl-età illi jifhem ħafna imma mhux għax kien fl-iskejjel li kienu fihom huma. Ġesu huwa tifel tal-kampanja biex ngħidu hekk, huwa tifel tal-Mastru Daxxa. Fl-istess ħin mingħajr m'għandu pretenzjonijiet huwa dak illi tant huwa fonti ta' erf li dawn il-Fariżej jħossu l-bżonn li jmorru saqsuh, forsi anke biex kultant jippruvaw jikkornerjawh kif ngħidu, imma li x'arfu li dak li kienet jgħid kellu ħafna sens, kellu ħafna toqol, il-kelma tiegħu kienet importanti. U għalhekk ridu iħabtu l-idejat tagħhom mal idejat tiegħu. Issa din il-mistoqsija li mu l-ikbar kmandament fil-liġi, Ġesu hija interessanti li ma jikkwotax wieħed mill-10 kmandamenti, ma ninsewx illi l-10 kmandamenti
huma il-kmandamenti li Alla nnifsu naqqax b'subajh fuq it-twavel tal-ġebel. Imma Ġesu sa frattant ma jieħux wieħed minn dawk l-10 kmandamenti biex jgħidilhom dan huwa l-ikbar wieħed. Ġesu jieħu kmandament li huwa minn parti oħra tal-Iskrittura u miegħu iżid ieħor li huwa minn parti oħra tal-Iskrittura. Ħobb lil mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha u b'moħħok kollu. U dana huwa importanti, Ġesu qed jagħtina propju l-ingredient l-iktar neċessarju biex aħna nkunu nistgħu ngħixu verament ir-rieda tal-Alla. Għaliex il-kmandamenti tajbin kemm huma tajbin u importanti kemm huma importanti biex jigwidaw il-ħajja tagħna, però il-kmandamenti tista' tobdihom mingħajr ma fir-realtà jkollok l-imħabba f'qalbek. Inti tista' li jkollok Alla wieħed li tqim lilu biss, ma jkollok l-ebda Alla ieħor għajru imma tkun qed timxi warajh u tkun qed tadurah għaliex tibża minnu fir-realtà għax titwerwer li ma jmurx jibgħatek l-infern. Jew inkella tista' inti tħares il-ħdud kollha u l-festi kollha u tmur qudies kull nhar ta' ħadd u ħaġa oħra, imma tagħmilha għax ta' bil-fors għax kmandament. Tista' kif jgħid il-kmandament ma tisraqx imma tkun tmut blejra għal dak li għandhom l-oħrajn għalkemm ma tisirqilhom xejn. Tista' ma toqtolx imma li kien għalik Alla il dak jew lil dik jeqridhom minn fuq wiċċ l-art għaliex tkun tixtieq teħles minnhom. Ġifieri huwa possibbli li tosserva l-kmandamenti b'mod metikulus, preċiż, riġidu imma ma jkunx hemm imħabba vera fil-qalb. Imma l-mulej ma jridx ubbidjenza sterili, imma jrid qalb mimlija passjoni, qalb mimlija mħabba l-oħrajn. Barra minn hekk, Ġesu ma jikkwotax mill-kmandamenti bħala l-ikbar kmandament, ma jħux wieħed minn dawn l-10 kmandamenti għaliex il-maġġoranza tagħhom huma fin-negattiv. La tisraqx, la toqtolx, la tiżnix, la taħsibx ħażin, la tixtieqx in-nisa tal-oħrajn fin-negattiv. Ġesu l-atteġġament tiegħu huwa dejjem fil-pożittiv, mhux sempliċement x'm'għandek x'tagħmel biex issalva, imma x'għandek tagħmel, kif għandha tkun il-ħajja tiegħek, kif għandu jkun l-atteġġament tiegħek fil-ħajja, kif inti għandek tersaq lejn ħutek il-bnedmin u lejn Alla wkoll. Interessanti wkoll li Ġesu għalkemm huwa mistoqsi biex jagħti biss kmandament, l-ikbar kmandament, imma Ġesu jagħti tnejn. U t-tieni wieħed Ġesu forsi skandalizzana xi ftit għaliex jgħidilna li dan it-tieni kmandament li huwa l-imħabba għall proxmu huwa bħal l-ewwel wieħed, jixbaħ lill-ewwel wieħed, huwa tal-istess tip biex ngħidu hekk. Kważi Ġesu ipoġġihom kważi fuq l-istess livell dawn iż-żewġ realtajiet l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. Qed jgħidilna ċaru tont, il-mulej jgħidilna ċaru tont illi mistax ikun hemm imħabba vera lejn Alla jekk ma nħobbux b'mod konkret lil ħutna l-bnedmin. Ikun hemm min jikkritika ir-reliġjon in ġenerali, nies ġeneralment illi ma tantx jemmnu, ma tantx jixtiequ jemmnu, u jgħidulek ir-reliġjon kienet kawża ta' ħafna problemi fid-dinja, ta' ħafna gwerer, ħafna konflitti. Dan inqala dawn il-konflitti minħabba reliġjon inqalaw għaliex in-nies ma femux dak li qed jgħid Ġesu llum, illi l-imħabba lejn Alla fir-realtà turija b'mod konkret fl-imħabba lejn ħutek il-bnedmin. Għalhekk kien hawn dawn il-problemi frott anke tat-tensjonijiet li nqalgħu bejn ir-reliġjonijiet, għalkemm kultant din wkoll tintuża bħala skuża biex wieħed ma jemminx. Imma l-mulejjed isejħilna biex aħna inħobbu b'mod konkret, b'mod ta' vera lil ħutna l-bnedmin bħala espressjoni tal-imħabba tagħna lejn Alla. U naħseb dana huwa żmien li qed ngħixu anke f'Malta, fis-sajf aħna jkollna ħafna okkażjonijiet fejn niċċelebraw il-festi tal-parroċċi tagħna, tal-pajjiż tagħna fejn nkunu qed ngħixu. Huwa il-mument propju issa fejn nirriflettu fuq dawn il-kliem ta' Ġesu. Għaliex ħafna minna nuru qima kbira lejn Alla, lejn qadisin patruni tal-parroċċi tagħna,
Imma kultant ninsow din it-tieni parti ta' dawn il-kliem ta' Ġesu. Ma tistax turi qima vera lejn Alla jekk imbagħad għandek pikka maħutek, tixtieq li tiegħek ikun kollox aħjar minn tal-oħrajn, ikun hemm tensjonijiet u ġlied ma' dawk li huma tal-parroċċa l-oħra, tal-qaddis ieħor, tal-qadisa l-oħra. Dan mhuwiex din mhijiex il-loġika ta' Ġesu. Dan mhuwiex l-ispirtu ta' Ġesu. Ġesu jsejħilna biex l-imħabba tagħna lejn Alla nuruha fil-konkret lejn ħutna l-bnedmin. Kif hemm miktub hekk f'dik il-novella tant famuża, novella Franċiża Les Miserables, ngħidha bl-Ingliż l-ewwel, to love another person is to see the face of God. Li tħobb persuna oħra huwa li tara l-wiċċ ta' Alla. L-wiċċ ta' Alla narawh lil Alla immissu propju meta nħobbu lil ħutna l-bnedmin huma min huma. Kun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar. Misser Qaddis, imqanqlim dawn il-kliem żbieħ ta' Ġesu, aħna issa nduru lejk u nitolbuk li tgħinna biex ngħixu l-imħabba b'mod sħiħ kif għallimna Kristu. Nitolbuk li aħna mhux nibdew billi nħobbu lilek, imma li narfu kemm kbira l-imħabba tiegħek għalina l-bnedmin. Biex aħna niggustaw din l-imħabba tiegħek li inti urejtna meta battina l-Ġesu biex imut għalina u jqum biex jagħtina ħajja ġdida, aħna niggustaw din l-imħabba mulej nkunu nistgħu anke naqsmuha ma' ħutna l-bnedmin u anke nirreċiprokawha lilek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-għaqda bejn il-bnedmin, nitolbuk anke għal postijiet fejn hemm tensjoni, fejn hemm gwerer, mod speċjali f'dan iż-żmien nitolbuk għar-Russja u l-Ukrajna, manka s-Sirja u pajjiżi oħrajn fejn hemm it-tilwim, fil-Korea ta' fuq ukoll nitolbuk Ġesu illi inti tidħol u tmiss il-qlub ta' dawn in-nies biex jarfu li dak li verament jibqa' fil-ħajja mhuwiex kemm konna qawwijin u b'saħħitna fiżikament imma kemm tajna lil nfusna għall proxmu u għall ġid tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna, b'mod speċjali ħutna fl-Afrika u postijiet viċin tal-Afrika illi qed ifittxu ħajja aħjar u li perikolaw ħajjithom biex ikollhom ħajja aktar dinjituża kemm huma u kemm il-familji tagħhom. Nitolbuk mulej li tgħin il-bnedmin kollha biex tassew anke l-gvernijiet jaħsbu għalihom biex ikollhom ħajja dinjituża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għat-tfal kollha tad-dinja, speċjalment dawk li qed jgħixu f'kundizzjonijiet koroħ jew diffiċli li ma jixraqilhomx, nitolbuk li inti tħarishom, tipproteġihom u tipprovdilhom kull m'għandhom bżonn biex isiru persuni maturi u b'saħħithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Grazzi mulej tal-li inti tisma' it-talb tagħna. Aħna nofrulek lil nfusna, nofrulek ukoll il-ħutna l-bnedmin kollha, speċjalment dawk illi jitolbuna biex nitolbu għalihom, nitolbuk għall-barka tiegħek fuqna l-koll. Bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża
Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Omijek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sow mulej missir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Għaliex int missir qaddis, inti waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' għal dejjem u tammar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja, għamilt il-lejaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu tajja blat ta' anġli li lejl u nar jaqduk, jitaxqu bis-seb tiegħek u bla għeda isebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-lejaq kollha tal-art li bleħinna jfaħruk nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawwiet u l-art mamlija bil-glorja tiegħek, ożanna fil-għoli tas-smawwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, ożanna fil-għoli tas-smawwiet. Qaddis tas-sow int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġerat il-ħart tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għall-medmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajra ġoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li għatjejnu, mal-membri kollha tal-Knisja tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sepp tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Mala Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u qaddisin kollha li għex fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu u ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li taqadna l-koll bħala l-familja tiegħu. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mit-ten. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jsow lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tagħna li tneħħi bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf tagħna li tneħħi bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf tagħna li tneħħi bit ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu il-benalla l-ħaj bil-mowt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek jeħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan u Ġesu l-ħaruf talla li jneħħi dnubit tad-dinja ħini aħna li aħna mistiedna din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ant il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbir kull mulej Inroddu ħajr lil Alla.
Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum immexxija minn Dun Stefan Attart. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħles ejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-dubitna, eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irweq kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-nina tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u were l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irweq kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-gnina tiegħek.
It-tieni misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا ولا تدخلناش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان في البدو إسا وديم ويبقى لديم تديم آمين. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا لا تدخلناش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تطلب علينا متنبين السوا وفي السيادة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem panna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rweħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Il-ħames misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien imsalla fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla titlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlissna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teba, lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela, avvokata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u urina wara dan it-turuframent lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denji amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jidililhom. jistrieħu fal-paċi, Amen. il-litanija Lawretana, mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana, Kristu il-qajt tal-btana. Missier Eterna Alla, Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om l-iżjed safja, Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma'Alla, Itlob għalina. mera tal-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina.
Itlob għalina qadisa Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fuq il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima lik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.